Pedro Arrupe. Pedro Arrupe kien superjur ġenerali tal-Ġiżwiti bejn l-1965 u l-1983 u kien fit-tmum tal-ordni fi żmien ta' ħafna burraxki. Arrupe twilet fl-1907 fir-reġjun Bask ta' Bilbao fi Spanja. Pedro daħal l-Università ta' Madrid bil-ħsieb li jsir tabib, iżda meta diġà kien beda l-kors tal-mediċina għal patoloġija wara li raba jnejh il-faqar tal-belt u kien xut ukoll tal-miraklu f'Lourdes fi Franza. U kien ordnat saċerdot fl-1936 fl-Olanda. Wara u għandbat l-Istati Uniti fejn lesta d-dottorat fuq l-etika fil-mediċina. Qabel ma ġie elett biex imexxi l-ordni, Arrupe kien qatta kważi 30 sena fil-Ġappun u minn post żgħir tal-Ġiżwiti irnexxielu jagħmlu provinċja kbira. U nħatar superjur tal-Ġiżwiti fil-Ġappun u Majistru tan-Novizzi. Kien ma' 7 Ġiżwiti oħra f'Hiroshima meta ħelsuha ħafif wara l-Amerikani tefgħu il-bomba atomika f'Awwissu tal-1945. Kien Arrupe li mexxa l-ewwel tim ta' salvataġġ fiż-żona devastata u aktar tard kiteb l-esperjenza tiegħu. Esperjenza permanenti l-barra mill-istorja imnaqxa fil-memorja tiegħi. Arrupe uża l-ħiliet mediċi tiegħu biex jgħin lill-midruba u lill-moribondi. In-novizjat ta' Ġiżwiti inbidel fi sptar li fih bdew jiġu kkurat xi 200 ruħ. Arrupe jirrakkonta il-kappella nofsa meqruda ma kienx tiflaħ aktar midruba li kienu min tulhom fl-art wieħed ħdej ieħor isofru terribilment u mawġin bluġieħ. Arrupe kien elett mexxej tal-Ordni 1965. Kienet is-sena meta ntemm il-Konċilju Vatikan it-Tieni li ġab bidliet profondi fil-Knisja. Lil Arrupe kien hemm min se jaħlu it-tieni Ignazju ta' Loyola, il-fundatur tas-soċjetà fid-dawl tal-Konċilju Vatikan it-Tieni. Fis-snin ta' wara l-Konċilju Vatikan, fil-pajjiżi li kienu qegħdin jiżviluppaw, xi Ġiżwiti saru difensuri tat-teoloġija tal-liberazzjoni u daħlu b'ruhom ġisimhom fil-ġlieda għall-bidla soċjali u politika. Il-Kurja Rumana bdiet tissuspetta li Ġiżwiti u teoloġi tal-liberazzjoni qegħdin ipoġġu rivoluzzjoni politika qabel il-messaġġ tal-Vanġelu u li għalihom il-Vanġelu kien biss mezz biex tinkiseb ir-rivoluzzjoni politika. Arrupe nifsu kien qed jiġi akkużat li qed jiżvija lill-Ġiżwiti. Iżda fil-verità, il-Ġiżwiti għamlu sakrifiċċji kbar għat-twemminhom u għall-imħabba tagħhom lejn il-foqra u l-imwarbin. F'Awwissu tal-1981, Arrupe sofra attakk qawwi ta' apoplesija wara vjaġġ strapazzus fil-Lvant imbiegħed. Xarejn qabel, Arrupe diġà kien kiteb dwar il-mewt, mhux bħala qabża fil-vojt, iżda li tintreħa f'dirajn il-mulej. Ħsiebu kien diġà fl-aħħar amment ta' ħajti u l-ewwel alleluja tal-eternità tiegħi. Iżda minflok ma miet, Arrupe kien diżabilitat b'mod gravi, fl-ar stat possibbli għax moħħu kien għadu luċidu għall-aħħar imma ma setax jisprimi ruħu. Kien nofsu paralizzat u ma setax ilissen kelma waħda. Arrupe ried li Ġiżwita Amerikan iservi bħala superjur ad interim u ħattru vigarju ġenerali. Iżda Papa Ġwanni Pawlu II warra l-għażla tiegħu u minflok innomina delegat personali tiegħu biex jamministra l-ordni. Teologu anzjan ta' 80 sena. Ħafna Ġiżwiti kienu kontra dan l-intervent. Kienet it-tisfija finali ta' Arrupe. Kien imweġġa ħafna bid-deċiżjoni tal-Papa imma qobda. Iżda dan id-delegat tal-Papa ma damx ma sejjaħ laqa tal-provinċjali kollha tal-Ġiżwiti. Il-Papa assigurhom li issa l-Ġiżwiti kienu għaddew mill-prova. Ħafna jiġdu li l-Papa kien baqa' impressjonat ferm bil-fedeltà kbira tal-Ġiżwiti. Dakinhar, Pedro Arrupe kien kiteb ftit kliem li nqraw għalih minn patri ieħor. Kemm nixtieq kont f'kundizzjoni aħjar għal din il-laqgħa magħkom. Iktar minn qatt qabel li nsab f'idejn Alla. Dan hu dak li rid f'ħajti kollha sa minn żożiti, iżda issa b'differenza. L-inizjattiva qiegħda kollha f'idejn Alla. Hija esperjenza spiritwali profonda li tkun taf li qiegħed f'idejh għal kollox. Pedro Arrupe miet fil-5 ta' Frar 1991. F'Lulju 2018 beda il-proċess tal-beatifikazzjoni tiegħu.